L-istorja tal-ċinematografija f'pajjiżna kienet fiċ-ċentru tal-Malta Film Expo li saret fiċ-ċentru Spazju Kreattiv bejn l-ewwel u t-tlieta ta' Settembru. Dwar dan, tkellimna mad-direttur fi ħdan il-Fondazzjoni Maltija għall-Films Tony Parnis li tkellem dwar l-għan ewlieni tal-Malta Film Expo. Huwa stqarmana li kull ġenerazzjoni kellha l-films tagħha. Iżda saħaq li wasal iż-żmien li jkollna perspettiva aktar ċara dwar l-oriġini tal-ċinematografija. Żied jgħid li l-għan ewlieni tal-Malta Film Expo kien propju li jeduka u joħloq aktar interess dwar il-ċinematografija antika. L-Expo inkludiet wirjiet ta' films antiki u dokumentari dwar produzzjonijiet flimkien ma' sensiela ta' diskussjonijiet dwar il-finanzjament tal-films kif ukoll il-kitba tal-iskript. F'Malta sibna li għaw dan l-apparat u jħasset jintelef. U l-istorja tal-films hija importanti. Nafu fejn wasalna llum, kull ġenerazzjoni kellha il-films tagħha. Issa wasal iż-żmien ukoll li ikun prospettiva minn fejn beda jekk tara għandna proġett li minn 1910 u kamra u mill-1800 għandna l-karussell mill-1800. Illi inti tkun taf minn fejn bdejt u fejn wasalna llum importanti. Fil-waqt li Parnis tkellem dwar is-suċċess ta' din l-attività, saħaq ma' One News dwar l-importanza li pajjiżna jkollu mużew iddedikat għall-istorja tal-films f'Malta. Sabiex dawn it-tifkiriet prestiġjużi flimkien ma' l-istorja tal-ċinematografija jiġu preservati. Issa sinna nafu, dawk għandna biżgħu li mhux ġej ħadd. U f'daqqa waħda tant nies jgħidulna ma' ħlettin biss għamilta. U importanti li da jiġu preservat. Il-Malta Film Expo ġiet organizzata mill-Malta Film Foundation flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti permezz ta' ftehim ta' kollaborazzjoni.